2000 kilometru f'għaxar tiem. Din hija l-isfida li se jaffaċċjaw il-parteċipanti tal-Activist Life Cycle Challenge li din is-sena se ssir fl-Iżlanda. Il-kontinġent Malti huwa format minn 12 ċiklist u 8 persuni li se jkunu qed jassistuhom. Isir filgħodu ftit qabel ma għamlu check-in tkellimna ma' Patrick Camilleri, William Saliba u John Asha, tlieta mill-parteċipanti. Nistenna ħajkonna ħafna elementi naħseb kontrina dis-sena, naħseb ħajkonna ħafna xita, ir-riħ, imma blieba il-bambin mbagħad. U t-torroq ma tantx huma daqshekk tajbin. Allura trid tipprepara minn qabel it-tella it-tires differenti u għal-kesħa ma tista' tagħmel xejn. Tellajna ħwejjeġ naqra iktar ħoxnin, sleeping bag iktar jifilħu għal-kesħa. Ġranet forsi daqsxejn jibsin forsi li jittestjaw il-limiti tiegħek. Lan ta' din l-isfida huwa li jinġabru fondi għal persuni b'mart fil-kliwi fil-waqt li jinħolu aktar għarfien u jingħata aktar appoġġ lill-istess persuni. U s-sagrifiċċju għalhekk għamlu biex ngħinu l-ħaddieħor u hekk. Nafu li qegħdin ġbarna l-flus għal nies illi għandhom problemi bil-kliwi u allura tramite din l-esperjenza nafu li hemm min benefika ħafna. L-Iżlanda huwa pajjiż ferm differenti minn Malta. Bil-limitazzjoni ta' pajjiżna, il-parteċipanti għamlu mill-aħjar li setgħu biex ikunu preparati għall-isfida li hemm. Preparamenti jien għaddejjin u jien għaddejjin ix-xhur issa u jkollok minn ġimgħa l-ġimgħa dejjem jevolvi iżjed sigħat fuq ir-rota. Kien ikollna taħriġ kull nhar ta' ħadd bħala group building, imma mbagħad trid tagħmel it-taħriġ tiegħek kuljum. Fost iċ-ċiklisti hemm se jagħmilha għall-ewwel darba bħal John Asha. William Saliba li se jkun qed jagħmel din l-isfida għad-9 darba iwissihom li għandhom jistennew minn kollox. Għalkemm aħna nagħmlu dak il-qdif kollu tagħmel bej 10-11 sigħa taqdef kuljum għal 10 tiem, dejjem ikun hemm xi ħaġa differenti. Jew ħassib xi trek jew muntanja, jew xi xmara, qed tifhem, jew xi diversion, dejjem xi unexpected aħna ngħidu.